Il-Prim Ministru Roberta Bela insista li għal-Gvern il-paċi, id-diplomazija u d-dialogu jibqgħu ta' priorità. Fis-stqarrija ministerjali fil-Parlament dwar il-konklużjonijiet tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea, il-Prim Ministru qal li l-pożizzjoni ta' Malta tibqa' waħda konsistenti li l-Unjoni Ewropea għandha taħdem għall-paċi u kwalunkwe qbil li jsir għandu jirrispetta l-indipendenza tal-Ukrajna u s-sovranità territorjali tagħha. Ir-rimarka li f'laqgħat oħrajn ġew diskussi l-isfidi relatati mal-immigrazzjoni irregolari waqt li rikonoxxa li l-immigrazzjoni irregolari hija ta' pressjoni għal blokk Ewropew, il-Prim Ministru qal li diskussjoni f'dawn il-laqgħat indikaw dak li sejjaħ bħala falliment fir-ritorn tal-immigranti li ma jikkwalifikawx għall-ażil. Argumenta li dan qed iwassal messaġġ ħażin li xriki ta' kriminalità organizzata li l-Unjoni Ewropea m'għandix poter fuq min jibqa' f'art Ewropea u min le. Qal li numru ta' migranti regolari qed jibqa' fl-Unjoni Ewropea minħabba dak li sejjaħ bħala lakuni legali. Hawnhekk Dr. Bela qal li mid-diskussjonijiet li saru ħareġ il-Konvenzjoni ta' Drittijiet tal-Bniedem għandha tkun aġġornata biex ikun indirizzati realtajiet moderni. Wera l-fema li f'Malta hawn min qed jipprova jinterpreta ħażin din il-kwistjoni kif jaqbillu. Il-Prim Ministru għamilha ċara li l-pajjiż kien għadu jibqa' fuq quddiem biex jiġġieled it-tisħiħ ta' drittijiet tal-bniedem. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qal li waqt li l-Prim Ministru tkellem dwar il-paċi xorta baqa' jimbotta politika diviżiva fil-Parlament. Skont il-kap tal-Oppożizzjoni, il-Prim Ministru qed jattakka lill-Oppożizzjoni għax qed tkun voċifera dwar in-newtralità. Argumenta li waqt l-Unjoni Ewropea għandha taħdem għal paċi u d-dialogu għandha tinvesti b'mod b'saħħtu fid-difiża tal-Blokk Ewropew. Jinnota li l-Prim Ministru jirreferi għal fondi tad-difiża bħala dawk li huma biss relatati mal-armamenti. Hawnhekk Dr. Grech semma proġetti ta' investiment ta' difiża fosthom immodernizzar tal-Kamra tal-Kontroll tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u qsim ta' informazzjoni bejn il-Korp tal-Pulizija, l-Interpol u l-Europol. Dwar l-immigrazzjoni irregolari, il-kap tal-Oppożizzjoni appella lil Prim Ministru biex ikun aktar ċar dwar id-dikjarazzjoni li jagħmel għall-aġġornament fil-Konvenzjoni ta' Drittijiet tal-Bniedem. Dr. Grech qal li għall-Oppożizzjoni l-ħarsien ta' drittijiet tal-bniedem jibqgħu kruċjali u mhux se tippermetti organizzazzjonijiet kriminali li jabbużaw mill-immigranti. Talab lill gvern biex jindirizza dik li sejjaħ bħala lista twila ta' barranin li qegħdin f'Malta u skontu għadhom ma ġewx ipproċessati għax qal li dan huwa wkoll ksur ta' drittijiet tal-bniedem.